Dan Isaac. Ta' 4 xhur isibulu 10 tumuri. Din tsitu. 4 xhur u nofs kellu 10 tumuri. Fi żmien 8 ijiem rid ikun l-Ingilterra dat-tifel. Imma dak iż-żmien ma kienx hawn puttinu. Tgħidilna Isaac x'kien ifisser bla puttinu. Flus biżżejjed ma kenniex. Sa wasalt anka impoġġu l-bottijiet fil-ħwienet biex jiġbulna il-flus biex nkunu nistgħu noqogħdu ġol Ingilterra. Iżda ommu xorta ma kellix flus biżżejjed. Li jien b'qalbi maqsuma kelli ninżel lejn Malta u nħalli talbija 4 xhur u nofs ma' raġel juhu ħsiebu hu biex almenu ir-raġel kollu biex iħallas tiegħu biss. Konna naqogħdu bil-ġuħ biex nitemgħu lit-tifel u batejna fuq li batejna. Għax dak iż-żmien ma kienx jeżisti puttinu kevs. Waqt li Isaac kien qiegħed għall-kura fl-Ingilterra, missieru jimrat b'kanċer u jmut. F'7 xhur miet ir-raġel bl-istess malda tal-kanser. Marija titlef lil żewġha fl-anniversarju taż-żwieġ tagħhom. Elu 7 sin ta' żwieġ. Dakinhar li għalaqna l-anniversarju ta' żwieġ għaw maratu kellu uħallina. Illum għal Isaac hawn puttinu. Sibtom ta' għajnuna ħafna l-Reni, l-Anġel, il-Dr. Kalvanja u l-kulħatu. Da żmien ki għalalek xi ħaġa għandek l-għajnuna. Bit-telefonata tiegħek inti se tkompli tgħin lil Isaac u lil tfal oħra bħalu.